Dell-eżibizzjoni jisima In Action is a Weapon of Mass Destruction. Il-proġett beda daqs erba' snin ilu meta kien hemm konflitt bejn Kim Jong-un u Donald Trump, konflitt verbali li seta' faċilment qalb għall-konflitt attwali u teddida nukleari għad-dinja kollha. Kwistjoni verbali bejn Kim Jong-un u Donald Trump erba' snin ilu fost affarijiet oħrajn ispirat lill-artist Darren Tanti biex jaħdem fuq pitturi u skulturi li jirriflettu fuq kif il-medja jirrapportaw u jinfluenzaw l-opinjoni tagħna dwar konflitti u gwerre. Dawn ix-xogħlijiet qed jintwerew fil-wirja In Action is a Weapon of Mass Destruction li qed tittella simultanjament fi spazju kreattiv u l-kamra ta' fuq. Ix-xogħol tiegħi tal-arti normalment huwa assoċjat aktar ma' xogħol pittoriku, xogħol aktar realist u tradizzjonali biex ngħidu hekk. Però nesperimenta ħafna, nilgħab ħafna l-integrazzjoni tad-diġitali fl-arti, fil-pittura u nintegruhom fl-imkien u nuża l-arti diġitali u x-xogħol diġitali bħala influenza f'dak li noħloq jien, però biżmien qed nikberu ninbidel fis-sens huwa proċess naturali li artist jevolvi u llum il-ġurnata nagħmel xogħol varjat ħafna. Bdejt bl-idea li ħan niddiskuti daw it-tensjonijiet, però affarijiet oħrajn daw jiġu. Mhux bil-forsi tkun ġo trunċiera, mhux bil-forsi tkun brajfil biex tesperjenza l-gwerra. Aħna l-kull ngħixu l-gwerra ngħixu imma mill-kameras, mill-video, mill-YouTube, minn Facebook, minn fuq l-aħbarijiet, minn fuq ir-radju, ġifieri kollha għandna esperjenza b'xi mod ta' gwerra. Miex il-gwerra li tiżomm arma f'idejk imma hija l-gwerra li tar-responses li tirċievi. U aħna l-kull inħossu t-tensjonijiet. Minn din riflessjoni żviluppa x-xogħol li qed nur illum. Ġifieri hija riflessjoni ta' kif il-mass media tħalli impatt fuqna bħal udjenza, tqajjem tensjoni għax qatt ma nistgħu nkunu nafu eżattament x'qiegħed jiġri fiż-żona tal-konflitt minħabba l-fatt li l-messaġġi qegħdin jiġu editjati, qegħdin jiġu forsi hemm xi aġenda ma ngħid min qed ixandar u hemm dejjem dik l-inċertezza ta' x'qiegħed jiġri. U x-xogħol li qed jirrifletti ħafna minn din l-inċertezza. Din l-eżibizzjoni qiegħda tiġi mtella fuq żewġ spazji differenti, spazju kreattiv fil-belt u kif ukoll fil-kamra ta' fuq ġewwa l-imqabba. Spazju kreattiv wieħed meta ħajasal ħajara jisu rinterpretazzjoni ta' dar u din hija biex wieħed iħossu aktar b'mod reali esperjenza l-aħbarijiet kif inkunu propju fid-dar tagħna. Fil-kamra ta' fuq biddilna id-dera tal-kamra kompletament u dan ukoll biex nenfasizzaw id-differenza bejn dak li hu reali u dak li hu manufatturat kif bħal ma qed isir fil-data li nirċievu l-ħin kollu kemm mill-aħbarijiet kif ukoll mis-social media. Spazju kreattiv ikun miftuħ bejn it-tlieta u l-ġimgħa bejn id-disa ta' filgħodu u d-disa ta' flgħaxija u s-sibt u l-ħadd mill-10 ta' filgħodu sa d-disa ta' flgħaxija. Il-kamra ta' fuq inkunu miftuħin kull jum mis-6 ta' filgħodu sa nofsinhar u l-ħadd mis-7 sa nofsinhar. Għal aktar informazzjoni tistgħu issegwu s-social media tal-spazju kreattiv u l-kamra ta' fuq.